Sezzjoni tal-klib bħala speċjalizzazzjonijiet hija maqsuma fi 3 speċjalizzazzjonijiet li huma klib li jfittxu l-esplosiv, klib li jfittxu droga u l-klib tal-protezzjoni. Il-klib li jintużaw għal f'kas ta' rewwix li jintużaw il-football grounds, petrol mal-hotels, etc. Mbagħad għandna speċjalizzazzjoni oħra, jekk tista' tgħidilha speċjalizzazzjoni però l-klib kollha jrid jagħmlu li huwa l-obbedjenza. L-obbedjenza hija importanti ħafna bħala klib li jagħmluha kollha. Ikonna ħafna PR activities ma' konsilli lokali, charity events, etc. ġili jiġu hawnhekk skejjel, ġiri morru skejjel aħna. Daw biss kull sena nagħmlu madwar 95-100 a year, ġifieri għandna jisutu a week. Hija importanti ħafna għall-PR tal-pulizija biex il-pulizija tersa iktar qrib il-ċittadin. Kemm hemm kollox issa klieb? Preżentament bħala klib għandna 33 bħalissa. Għandna wieħed minnhom irtirat, għandu 10 years, issa jekk Alla jrid ħansibuluhom. 99.9% ġifieri ħajjieħdu l-handler tiegħu għax din hija relazzjoni li jkun bena xi 8 snin miegħu u 99% jieħdu l-handler. Ġeneralment hekk jiġri, però li nagħmlu aħna u li niddeċiedu ngħidu l-klib ħajaħdmu sakemm ikollhom 9 snin u nofs, mela meta jkollu 8 snin u nofs, aħna rridu naħsbu biex insibulu replacement tiegħu. Nġibu kelb żgħir sakemm jilħaq jitrenjah jkun għadu qed juża l-kelb ieħor u meta li ieħor jiġi fully trained li ieħor jiġi rtirat. U mbagħad jibda l-proċess jew nipprosibuluhom, ovvjament. Mux sa jiġi kollinkwa persuna jgħid li nirrid il-kelb ħantijulu, irrid nara fejn ħajżommu, kif ħajżommu, jekk għallux esperjenzi ta' klib qabel, naraw li il-kelb jiġi miżmum tajjeb kemm ikun magħna jekk jista' jkun aħjar. Il-klib għandu 10 snin, mhux hekk, dak kollu li xi wieħed jgħidu. Ejwa dak Labrador kien ixtara mill-Ingilterra 2010 jekk min issejjer żball, kemm iġib mill-Ingilterra kellu mhux sentej saħġa hekk. U għamel karriera ġifieri ta' kważi 8 snin, issa jaħdem fuq it-tfittxija tal-esplosiv. Ġifieri tagħna servizz mill-aqwa, da ħafna kienu jgħidu qabel kienu perspettiva li l-klib x'sa tagħmlu bihom, x'sa tagħmlu magħhom għax spiċċaw ma bdhomx tajbin għalikom. Ir-relazzjoni li tinbena bil-handler u l-kelb diffiċli biex tkissirha mbagħad. Da jsir parti minnha. Immaġina inti tagħmel 8 snin sħaħ kuljum xogħol is-sigħat kollha ta' xogħol mal-kelb. Da mux sa taqbad titilqu. Sa emmin jgħid li ittuhom id-droga biex ixommu għal-klib. Intom xi twiġbu għal mistoqsija komuni ħafna. Hija importanti ħafna anke speċjalment l-ewwel semmejtlek l-iskejl meta morru fl-iskejl di importanti li nsemmuha. Ġeneralment isaqsu inna, jekk ma jsaqsu innix nagħmlu punt li rridu ngħiduha. Il-kelb qatt ma jkollu kuntatt ma' droga. Qatt u qatt. Daqs kemm mhix ħażina għal persuna għan-nies droga hija ħażina klib ukoll. Qatt ma jkollhom kuntatt magħha. Issa li jiġri aħna bħala training u ir-rieħa li toħroġ mill-materjal, inti meta xxomm xi ħaġa, jien nafet ixxomm biċċa ħobs qed tieħu r-rieħa li ħirġa mill-ħobs pereżempju. Aħna dik ir-rieħa lil kelb tiklikjah, tiswiċċjah biex jindikalek, jiġifieri hemm xi ħaġa, jiġifieri matul it-training aħna id-droga tkun is-siġilata b'tali mod li joħroġ il-vapor minna. U dak il-vapor minna x'ħin ixomm ftit il-kelb jindikalek. Qatt ma jkollu kuntatt magħha, qatt ma jista' jmissa, anzi hija waħda mis-safety procedures li nużaw li qatt ma jkollu kuntatt il-kelb li għandek inti li għandek ir-rieħa dak il-partiki żgħar fl-arja aħna bil-kemm inxommuhom imma il-kelb imnieħru huwa immens ħanajtek. Allura il-kelb bekk jintuża l-kelb fuq kollox bħala tuqgħod lek. Hemm il-ħsieb li jiżdiedu l-ammont ta' klieb fih dan din is-sezzjoni? Dik dejjem. L-almu tagħna u li peress li qed jiżdiedu ħafna xogħol ta' delegazzjonijiet u ta' tfittxix tal-esplosiv speċjalment għadna kif għaddejna mill-ċogem il-Valletta Summit kellna il-Presidenza, issa għandna ħafna, issa għandna il-V18 għaddejja. Lejm tagħna u li nżidu kelb tal-esplosiv shift. Però huwa procurement system, irridu nżidu n-nies, irridu nżidu l-klieb u da mhux irġett illum bħal jinnaf pulizija normali, ħaddim normali, ġibtu tranjajtu xarej, ħareġ jaħdem. L-ewwel tittaqqat il-per l-ewwel, tittaqqat il-kelb mal-handler, tittaqqat attent il-handler x'karattru għandu tipprova tlaqqa l-kelb tibda tatalih. U mbagħad meta taqqadhom tibda l-kors, għedna l-ewwel bej 86 xhur plus li hemm it-teorija, mbagħad għandna surġent hawnhekk wieħed mis-surġenti kollegi tiegħi jagħti lezzjonijiet tat-teorija għal xiex. Inti mhux qed nitrenja dan, għal xiex qed nitrenja dan u kif qed nitrenja, u x'riżultati ħajtini. Għax inti billi tmur tagħmel sezzjoni ta' training u ma jkollokx pjan tajjeb. M'intix ħatasal, allura ikunu jafu li l-pjan tal-instructor
fejn ħajwassalhom x'irrid nagħmel. In between meta inti ma jkollokx instructor miegħek ikollok ċertu affarijiet li tittamilhom biex inti kemm jista' jkun it-taħriġ idum 6 xhur flok 8 xhur, ġieli jdum 8 xhur vera, ma tara biex it-teorija tgħalmek ħafna. Llum tallimna ħafna training techniques bħal reinforcements, bħal punishments, hemm ħafna teknika li tista' tuża biex tasal fit-training tal-kelb.